Malta irċiviet l-ewwel pagament mill-Fond għall-Irkupru u r-Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea. Pajjiżna irċieva 41 miljun euro sabiex jibda jimplementa il-pjan ta' rkupru li ppreżenta u li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen sejħitlu bħala l-aktar pjan favur l-ambjent. Dan wara li s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzu Azzopardi f'isem pajjiżna iffirma l-ftehim mal-Kummissjoni Ewropea. F'kummenti ma' News, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzu Azzopardi spjega kif dan il-pagament huwa parti mit 320 miljun euro mill-Fondi Ewropej allokati għal pajjiżna minn dan il-fond. F'isem il-Gvern iffirmajt il-ftehim mal-Kummissjoni Ewropea illi minn hemmhekk skatta l-proċess biex nibdew nirċievu l-ewwel pagament li huwa il-pre-financing payment ta' 41 miljun euro li permezz tiegħu jibdew issa mill-fażi ta' pjanar ħanaddu għal fażi tal-implementazzjoni ta' dan il-pjan ta' rkupru. Spjega kif lan ta' dawn il-fondi huwa ta' rkupru iżda anke favur is-sostenibilità u l-qalba diġitali. Fil-fatt, 54% tal-pjan huwa magħmul minn inizjattivi ambjentali b'appoġġ għall-qalba lejn l-ekonomija l-ħadra, filwaqt li madwar 27% tiegħu huwa favur il-qalba diġitali. Ma' News, is-Segretarju Parlamentari Zrinzu Azzopardi semma xi miżuri li se jkunu qed jitwettqu permezz ta' dan il-pjan. Investiment b'saħħtu wkoll bil-bini ta' blood bank ġdid kif ukoll diġitalizzazzjoni ta' ċertu servizzi fil-qasam tas-saħħa u investiment fil-qasam ta' l-onkoloġija. Se ninvestu bis-saħħa fil-qasam tal-edukazzjoni bil-bini ta' kampu ġdid għall-ITS, fil-fatt hemmhekk se nkunu qegħdin nonfqu madwar 41 miljun euro biex jinbena dan il-kampu ġdid biex bekk inkomplu insaħħu l-opportunitajiet ta' tagħlim u ta' taħriġ filwaqt li ninvestu f'wieħed mill-aktar setturi importanti għal pajjiżna, t-turiżmu. Zrinzu Azzopardi semma wkoll kif il-pjan tal-kupru ta' pajjiżna jipprovdi wkoll għal qalba diġitali fis-settur tal-ġustizzja.